tibqa ħaristli minn taħt tbissimtli dak li nħoss jibqa midfun għax qatt ma jista' jkun bis-serqa ż-żmien mal-ajtar kebset dil-fjamma nar xtaq nikseb jien kontroll bżonn li din l-għoqda jinħoll is-swietek u l-ġbieħ nuri inħbet wara buket fjuri qatt ma rrid tibda inkwiet spiċċajt inħobbok fis-skiet is-swietek u l-ġbieħ nuri bl-isseħ naf li minn tixburi id-destin ma raħat naħseb tiegħek ma nkun qatt. Ħarsatni, affettwatni, mort il-bot minn min vera ħabni u is probabbli li nerġa' ngħaddi mill-istess passaġġi wet inħossni gravi kruċjali l-istat mentali mill-istonku l-friefet ġo rasi qalb il-blat il-waqt imxewwek il-passaġġ u trid timxi ħaf jax meta rid nitlaq żammejtni b'kliemek għamiltni b'Emilek imlejtni u taf għalfejn qed tħallini jinżommok u tgħid li jinħobbok bil-moħbi fis-satra ta' dlam minn għandek raġel li nagħmel pass inkun qed niġġennen sigret li qatt metlek sirt inħobbok imma missewweġ bis-swietek u ġbieħ nuri inħbet wara buket fjuri qatt ma rrid tibda inkwiet spiċċajt inħobbok fis-skiet bis-swietek u ġbieħ nuri bl-isseħ naf li minn tixburi id-destin ma raħat naħseb tiegħek ma nkun dat-destin ħadd ma raħ inti qed li tiegħek ma nkun qatt imma int ma tafx li fil-verità kull ħaġa illi nagħmel dejjem naffettwak bħalma wetni li tħobbni ma dan inħilli jiskorri meta sir tafni tiskopri fil-verità l-iskop provajt nuri kemm il-darba li jinsejt kif tħobb imma tixbitni għan-nofs u issa taf xi tħoss meta bis-swietek u ġbieħ nuri inħbet wara buket fjuri qatt ma rrid tibda inkwiet spiċċajt inħobbok fis-skiet bis-swietek u ġbieħ nuri bl-isseħ naf li minn tixburi id-destin ma raħat naħseb tiegħek ma nkun Grazie.